Il-ħidma u il-preżenza tagħkom timlina b'kuraġġ sabiex inkomplu nistinkaw. Sosna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg aktar kmini din il-ġimgħa waqt il-barbecue annwali illi il-Partit Nazzjonalista jorganizza kull sajf, attività illi komplitturi kemm il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' viċin in-nies u jisma' direttament dak li għandhom xi jgħidu. Għal din l-attività soċjali organizzata fl-Splash and Fun Park f'Baħar iċ-Ċaq attendow mijiet ta' persuni, attivisti u familji, attività illi grazzi għaliha diversi persuni iltaqgħu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg illi kien akkumpanjat minn Sara u minn diversi deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Alex Borg qabel xejn irringrazzja lil dawk preżenti tal-fiduċja kontinwa li għatu lilu u lill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u insista illi dan huwa biss il-bidu e kif il-Partit Nazzjonalista se jkompli jissaħħaħ u jiġġedded fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Dan apparti li jkompli wassal messaġġ b'saħħtu bħala partit fuq diversi temi li qed jolqtu direttament lin-nies. Preżenti għal din l-okkażjoni kien hemm ukoll numru ta' uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista, fosthom il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxone, is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello u Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv Stefan Caruana.